Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Salvu Mallija iddikjara li l-kap tal-partit Simon Busuttil jista' jagħmel eċċezzjonijiet għalih għax jiffansjah. Mallija ddikjara dan fi tweġiba kulurita minn tiegħu meta kien dieħel għall-laqgħa tal-kandidati li sejħet fid-dawl tal-kritika fil-miftuħ li reġa' affaċċja l-partit dan l-aħħar fosthom minħabba fih. Simon Busuttil qed tkun ftit qed jagħmel ftit eċċezzjonijiet għalik approvak telefonata u ma dejtx mill-Kummissjoni inti. Jiena kif għaddejt ma nafx ngħidlek il-verità. Ma tikkonferma li ġejt approvat b'telefonata minn Simon Busuttil. Jiena fanzjani, jista' jiffanzjani da. Persiblek niffanzjak. Kieku miegħek nagħmel eċezzjonijiet kemm irrid. Meta Simon Busuttil sar kap tal-Partit Nazzjonalista, kien għamel kummissjoni mmexxija mill-eks kummissarju Joe Borg biex tagħmel skrutinju tal-kandidati. Il-kandidati kollha deru quddiem din il-kummissjoni kif ikkonfermaw huma stess. Bħala kandidata tal-Partit Nazzjonalista dert quddiem il-Kummissjoni kandidati? Iva. Iva. Bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista inti dert quddiem il-Kummissjoni kandidati? Iva. Iva. Sta kif ġejtu approvati intom għaddejtu mill-Kummissjoni? Iva. Iva għaddejna. Iva. Bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista dert quddiem il-Kummissjoni? Iva. Kienet il-gazzetta kulħadd li l-ħadd li għadda ikkonfermat kif differenti mill-oħrajn Salvu Mallija ma derx quddiem il-Kummissjoni. Mallija huwa privileġġjat u mhux kulħadd huwa komdu b'dan. Tħossux li Salvu Mallija tkun privileġġjat iżejjed forsi fil-Partit Nazzjonalista meta mbagħad nafu l-istil tiegħu intet li ma tantx taqbel forsi mal-istil. Jiena ma l-istil tiegħu ma naqbel xejn. Għandu jkun imma privileġġjat fil-partit. Laqqa xejn. Li ġat ikun privileġġjat ma naqbel qatt. Personalment ma taqbilx miegħu ġifieri. Le mhux illum, kważi qatt. Imma għandu stil tiegħu. Mhuwiex ħmar għandu stil. Ħoss imma li tkun privileġġjat fil-partit Salvu Mallija. Privileġġjat. No. Mhux mill-Kummissjoni dak f'għaddejt inti, sart eċċezzjoni. M'hemmx problemi. Min-naħa l-oħra, dawk li fil-Partit Nazzjonalista huma ma' Mallija fil-grupp tal-estremisti għadu attenti li ma jitkellmux kontra Mallija. Anke jekk huma wkoll ma kinux stmati bħalu. Int kif ġejt approvat bħala kandidata dejt mill-Kummissjoni? Naħseb hemm proċess li għaddi minnu kulħadd. Salvu Mallija m'għaddix minnu għadan. Nafx, ma nistax nirrispondi dom. Però l-iktar li spikka kien iskiet tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Ftit sigħat wara li kien attakkat minn Defni Caruana Galizja, De Marco kellu din ir-reazzjoni dwar Mallija. Dr. De Marco, aċċettabbli għalik kemm kif il-Partit Nazzjonalista approva l-kandidatura ta' Salvu Mallija? Il-partit għandu jiċċensuraħ il-Salvu Mallija